il-mqsim tal-fligu għal-jum San Valentino, issa se nitkellmu fuq il-lup imweġġa. Għal-qsim tal-lup. Nżummu l-istess tema. Flimkien magħna Charles Meli li se jispjegalna ftit dwar il-premier tal-film Lup imweġġa. It-titlu jissuġġerixxi Xi storja ta' mħabba. Dewlet insemmilkom, grazzi tal-istadina, ġenis. Aħna nar preview, ġvera, tix naraw daqsxejn il-preview qabel nitkellem. Ena nara ftit il-preview. Aziz John, nitolbok biex taqra dil-litra li naf li se tkun daqqa ta' s-sallet għalik u għal-Mark. Kif diġa ndikajt lek fuq, iż-żwieġ għalina spiċċa. Ma flaċ ngħidlek dan kollu personali għalhekk deċidejt li naħrab. Fl-aħħar kelli nieħu deċiżjoni. F'kollox ma stajtx inkompli nitra dik. Saħħa John. U nawguralek li jintu koll jissib imħabba ġdida oħra. Ma daga għentux. Irnexxiela tisaq l-om qalbu. Mhux aħjar titla' l-fuq. Nitolmu għaghfirli. Għadna ftit idea ta' dak illi se jkun fih. Għadna fil-muża. Jinu xarlon għal-darba għadna kwi. Għadna kwi t-nara. Fil-fat, għadna. Għadu għattenti għalli ix, dal-għat jispiċa l-program. Nintroduċu l-mistident għana. Proset. L-indikazzjonietu. L-indikazzjonietu ma l-film u għed interessanti, attraenti. Li jdaħlek fil-istoria. Ma tbatix biex tidħol fil-istoria. Il-film huwa spjegat tajjeb, il-film għalkemm l-istorja kemm xejn ikkomplikata, ma għadt attent anke għall-mod kif iddireġġejtu li dak li jkun intallalu l-istorja ħalli jkun jista' jifhmha sew. Kont qed tirreġġ ta'. Iva, jiena involut ukoll fih, għandi parti ta' spettur tal-pulizija, fejn inkun miż-żewweġ, bil-familja, kollox mhix isew. Fil-fatt il-film jiftaħ sentej qabel, x'inhu jiġri fil-karattri sentej qabel. Mbagħad ovvjament imur sentej lura, jiġi fil-preżent, jiġifieri, u hemmhekk telespettatur ħajjinduna li ġara xi ħaġa ma jifhem xejn kif jista' jkun minn hemm morna hemmhekk, tifhem. Ovvjament l-istorja tiġi spjegata mbagħad kif neġgħu morru sena qabel. Hemmhekk kulħadd ħajkun jaf għaliex minn hemm. Eżatt, eżatt. Kelli nispjega b'dak il-mod. Huwa film li ħajżommok bil-kurżità tal-aħħar. Inti jiġifieri ktibtu. Iva. Issa meta tikteb Meta ktibta din il-film partikolar meta ktibtu, inti kellek f'moħħok li rwol se jkun tiegħek?
Jew ktibt ir-rwol imbagħad. Onestament le, ta' onestament le. Kelli ħafna ħsieb minn sen qabad bħala karattri, ġifieri ċertu xejn jew hekk, għalmin kienu adattati, imma ma tantx kelli, ma mbagħad ovvjament tħalf il-muża fih, ovvjament il-film nafu l-ġrajja nafa inside out. U għad ħanipprova jien, ovvjament għaddejt minn ċertu esperjenzi u taħriġ u hekk. U dan li se tinta l-ħajja. U jien nimmaġina wkoll li meta tikteb xi ħaġa jkollok f'moħħok eżatt kif tidu jkun dak il-karattru partikolari, però mbagħad l-attur ikollu f'moħħu l-idea tiegħu u l-interpretazzjoni tiegħu mhux dejjem ikunu bħal tiegħek. Kif ħassib dak il- Ħanajlek jiena ċertu ħallejthom ħafna x-xamplati l-atturi. Jiġifieri atturi b'esperjenza speċjalment. U ħallejt il-partijiet tagħhom jiżviluppaw. Kien hemm fejn uġbuni, kien hemm fejn. Tajthom, ġifieri ħallithom ix-xamplati. Biex nostrak xi kultant imma għax pereżempju jiena ngħid għalija wara jekk ikolli ħafna ġlied ma' Charlotte Gunder. Meta ngħid hekk, inkun irrida. Ek. Lejna zammejt it-tim tiegħi ħbieb kollha kemm huma. L-ringrazzjom ħafna ġifieri sal-ekstras, ġifieri għax mingħajrhom dawn l-ekstras. Mhux bitna ħafna l-mużika. Iva, l-mużika hija mużika kollha oriġinali, miktuba minn Sam Heyman. Għamilna anke kanzunetta li kantata Maris Briffa. Anka il-kompożizzjonija tagħha, ovvjament il-mużika ġiet arranġata minn Sam Heyman u l-lirika kienet tiegħi. Għamilna kanzunetta vera sabiħa, forsi jkollkom ċans iddoqgħu li xi darba fi programm partikolari napprezza. Jiena ikolli nistqar l-isfida li inti tħalt għaliha. Għaliex mhux faċli għall-producer Malti? Li jidħol u jagħmel film. L-ewwel biċċa xogħol kbira kienet il-finanzi, jiġifieri jekk sa nasal jew mhux ħa nasal, wans li tibda tittasal. Insomma, xi naqra jgħidu għamilx. Għax ma tistax tmur triq tan-nofs? Għaliex il-Maltin? Isegu produzzjonijiet. Le, llum tittaħdem naqa professional, ġifieri llum m'għandniex llum. Mhux naqra naħseb ħafna tittaħdem professional. Ġifieri ma tistax taqbad u tgħid u hija stanna kif tiġi, tifhem? Ġifieri il-pre-production saret tliet snin ilu. Ġi kemm ilkom taħdmu fuq dan il-proġett? Bħala filming qisu. Lele mill-bidu sal-aħħar, għaliex il-film mhuwiex biss il-film. L-iskript sar xi seba' snin ilu u mbagħad irranġajtu għall-iskript għal fuq il-sinema. Għax ovvjament qabel kien għall-programmi sensieli ġifieri. Su tliet snin ilu żviluppajtu bħala skript. U su sente ilu ovvjament għamilna l-auditions, l-atturi. Kemm fejn film u mhux sensiela, naħseb sensiela aktar trendy finanzjarjament. U l-aħħar mistoqsija kemm tikkalkula li missew nies ma' dan il-proġett. Pal-atturi ġifieri pal-atturi hemm six main actors u mbagħad hemm xi 12 oħra. Fost il-main actors għandek? Bella nsibu l-Joe Tanti kif rajnieh, il-Heinrich Camilleri, Gabriella Borch. Il-Sara Camilleri, Ingrid Burger, jien ovvjament u t-tifel id-debutta tajjeb għall-ewwel darba Andrew Deguara. Fost oħrajn. U għalfejn film u mhux sensiela. Ejja, jiena dilettant ħafna tat-ċinema, dik il-ħaġa li jiena nħobb imur iċ-ċinema tara big screen, tifhem, ġilli kelli d-DVD dar u ma ngħid leħ hamm u nara big screen. Tista' tgħid li inti għaliex newsom sports, pereżempju? Illa li xindakħa erba minnis. Grazzi ħafna ġentili telespettatori, mala minna ħatijak l-appell biex imur jaraw il-premier meta ħajsir. Il-premier ħajkun fil-11, kważi diġa fulab, nirringrazzja kulħadd. Ovvjament imbagħad l-għada fit-12 se jintwara fiċ-ċinema lokali ġewwa Buġibba u San Ġiljan. L-appell tiegħu ta' ġenis huwa biex issostnu lit-talent Malti u dak kollha li jinvestu fit-talent. Morru weġġgħu qalbkom il-kol flimkien. Morru weġġgħu qalbkom bħalma jiena u ġenis ser il-Valentines, għaddatat ħafna l-Valentines. Ma jiena u ġenis ser inweġġgħu qalbna li ser inħallukom ġentili telespettaturi. Niltaqgħu.